F'ġimgħa mill-ftuħ mill-ġdid tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta pajjiżna reġistra l-moviment ta' 20,000 passiġġier minn il-fuq minn 220 titjira u 11 vjaġġ bil-katamaran. Dan ħareġ waqt żjara li għamlet il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli f'numru ta' lukandi. Hawnhekk kien spjegat ukoll kif minn barra li t-turiżmu intern kien u għadu qed jirrikorri tajjeb ukoll is-sidien tal-lukandi qed iħarsu l quddiem biex jilqgħu iżjed turisti fi żmien li ġej, hekk kif mill-ġimgħa d-dieħla l-Ajruport Malti se jiftaħ għal aktar destinazzjonijiet. Il-Ministru Farrugia Portelli faħret ix-xogħol kollu li sar minn dawn il-lukandi waqt il-pandemija biex it-turist xorta isib kwalità eċċellenti ta' servizzi waqt il-btala tiegħu. Din hija figura modesta imma bidu tajjeb. L-ikbar brand li għandha Malta kif diġà għedna tul ix-xhur li għaddew hi li Malta kienet u għadha pajjiż safe. Il-Ministru iltaqet ukoll ma' numru ta' turisti li ġew minn pajjiżi bħal l-Awstrija, id-Danimarka, l-Italja, l-Irlanda u Repubblika Ċeka.